Din id-darba urejnihom filmat ta' xi ħadd li dam jilgħab ħafna l-konsol u araw x'qalu. Lallu kamet idum. Kemm min qalli Aiden inta li qed idum jew inġej. Jena. Taħseb li dam ħafna sitt sigħat? L-ewwel beda minn 1 hour, u mbagħad beda jaqpa' sejjer u sa 6 hours dam. Aw min iktar jdum 24 hours man. Jien. Aw min qas jorqod. 24 hours jilgħab. Aw min qas jorqod. Aw tifel fil-klassi tagħna wkoll idhom ħafna jilagħbu l-kompjuter ġieli qas jorqod ukoll. Ma jekk ma jorqodx. Mbagħad x'jagħmel l-għada? Ma jkollux enerġija Ukoll ħafna jien. Ma tuqgħod jirqod fil-klassi, ġieli. Mhux tajjeb, mhux hekk. La. Allura kemm suppost tilgħab imma allura? 1 hour jew inqas. 1 hour jew inqas. Tajjeb. U imma di għal kull età l-istess 1 hour ġifieri jekk xi ħadd ikollu eżempju 18, 19, xorta 1 hour? La. Ma nafx minix ċerta, forsi like 2 hours ma nafx inqas. Ma tikber iktar suppost ikollok hours? La. Ma pereżempju, jekk inti pereżempju ma xorta tkun qed taħdem fuq il-kompjuter xorta qed taħdem. Ġifieri inti qed tgħid illi anke jekk m'iniex nilgħab qiegħed quddiem il-kompjuter qed nuża l-mobile, xorta jgħoddu dawk. Imma allura eżempju għax tafu li hawn minnu xogħol u hekk il-ħin kollu fuq il-kompjuter. Dak x'jista' jagħmel dak m'għandux choice. Anka jien u missieri tnejjek jaħdmu. Anka jien missieri. Anki jiena. U x'jagħmlu? X'jagħmel missierek Aiden? Joqgħod il-ħin kollu fuq il-kompjuter? Ma joqgħodx jilgħab ftit u jagħmel naqa' xogħol. Ma għandna qed ngħidu li anke jekk toqgħod ħafna quddiem il-kompjuter xorta ħażin hu. U għaliex ħażin x'jista' jiġrilek? Ħażin għall-moħħ u għall-għajnejn. Vera, u għaw min meta jgħat qudiem l-screen rasu jgħatek u daru mawet, so allura jkollu daru juġaħ u anka rasu. Manka għonqok. U intom kemm taħsbu l għandu jdum jilgħab xi ħadd fuq il-konsol?